Bħala parti mill-konsultazzjoni pubblika fuq ir-riforma proposta mill-Gvern fis-sistema tal-kompilazzjonijiet, il-Partit Laburista organizza diskussjoni fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista il-Ħamrun. Ir-riforma proposta se tara fost l-oħrajn it-tneħħija tal-proċess ta' rinviji fil-qasam tal-ġustizzja kriminali u li l-kompilazzjonijiet jingħaqlu fi żmien sena minn meta l-imputat jitressa jew jidher l-ewwel darba quddiem il-qorti. Preżenti kien hemm nies minn kull spettru tas-soċjetà fosthom esperti fis-settur legali. Kien hemm ukoll membri mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista, inkluża l-President tal-Partit, Ramona Attard. Flimkien mal-membri, flimkien mad-delegati, flimkien ma' diversi nies li jaħdmu fis-settur, noffru wkoll lill-Gvern il-proposti tagħna fuq il-mejda. Preżenti wkoll il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard li saħaq fuq l-importanza tal-konsultazzjonijiet pubbliċi, speċjalment fuq liġijiet sensittivi. Huwa kompli jgħid li parti minn din ir-riforma proposta ili jkun hemm żidiet fir-riżorsi u żidiet fin-nefqa bla preċedent. Il-Ministru spjega kull proposta u rakkomandazzjonijiet li saru mill-esperti. Il-konsultazzjoni pubblika hija miftuħa sal-31 ta' Mejju.